Brillanti Musicals Kull narta ħamis fit minja u nofs Dejjem fuq għan is sebt il kap nazjonalista ħabbar tibdil fi shadow kabinet għaw, Tibdil li konferma kem l-establishment nazjonalista Għadu jiddetta deċizjoni deċiżjonijiet fl-istess partit fil-fat f'dan ir rixa fil li propju vela huwa news il-ġimma fil-axija fejn kienu għaddej numru tal qat li ġebdu sa s-sebt nofsinar l-ewlenin tal-establishment kero l-akulina u beppe fene kadami baqa l portafoll l-portafolli rispettivi taħħom biex beka kulina baqa l-kellim tal-oppozizjoni responsabli mill ġustizja fil waqt li fene kadami l-affarijiet barranin u l-kummerċ. Għaddit tal-establishment u kol bil-rabtiet taħħam dwar settur tal-intern kif dan fl-imkien ma' s-sigurtaw il-reformi biex bekkina ta' daqqa ta' siq l li u kol ma' jara majn. Fil-fat l ġiljo grek neħilu l-portafol tal-intern u minn flok ta' parti mis settur ta' trasportu l-infrastruttura. Bek ġiljo sar il-kellim għal-infrastruttura u l-proġetti kapitali, e kif trasporti nata l-esponente u l-linji l tal-establishment, markent nisammut li għandu u koll il-mobilta. Joe Gilio li kien it-tielet kellim tal-oppozizjoni għall-intern fit tlet snin ma kienx l-uniku wieħed li ra intħile dwar il portafoll li jiena mill-establishment nazzjonalista. Deputat Mario De Marco reġġa ma il-portafol tal-finanzi. Min flog dan il-portafol ħadu Graham Benċini li sallum kien kellim għall-sport Fil-fat fil-dar ċentrali, et jajdu li għal darbuħra reġita d l-establishment biex de Marko ma natanġ dan il-portafol, dan minn kajja li ħafna kienu jemnu li jekk kellu jisigri. Ġerom Karwana ċilja, il-kellim tal-finanzisa mill l elezzjoni ġenerali, jena l-portafol tal-ekonomija u l-intrapriza. Da oħra mill-establishment, id li natant l-Stephen Spiteri li t-tihidru s-saxħa u minn flok jena il-politika soċjali. Fil-fat u għanjus u informat li biex id-daqqa l-ispiteri tkun kbira u zawli l-lejdri jendalija li jissanata l-portafol tas-saxħam. L-sport li tieħed minn għand Benċini mar li u l-kellim tal-oppozizjoni għal-Fondi Ewropej koll. Ġenis Katkuti kiena deputat uħra l mbidril l portafol e kif flok l u l-spazi miftuħa issa għanda drittijiet tal-konsumatur fil waqt li zammet il-ħarsin tal-animali. Rebecca Bort saret l kellim għall-ambjent minn flok l-artijiet u drittijiet tal-konsumatur. Tibdelu uħra nkludew iż-żida tal-portafol għal-ġlida kontra l-faqar l Bartolo u l-indafa pubblika, zdiet l-li f bonello. Albert Butiġiċ li fl-ħar fuq Facebook u kol beda jgħaddi botti l-kap u għara li sursi għalulna li dan tal-axħar għallu li muxa kun deputati effettiv, jenata s-setturi tal-familja u s-sigurta soċjali.